Is-sena 2022 kienet sena magħrufa l-irkupru tar-ristoranti mill-effetti tal-pandemija, iżda magħrufa wkoll għall-isfidi mondjali li ġabet magħha l-gwerra fl-Ukrajna. Minkejja dan ir-ristoranti f'pajjiżna xorta waħda kellhom sena li ma bħala, speċjalment fi żmien tal-festi. Fl-ewwel jum tas-sena ġdida One News tkellem ma' Malkin Bartolo li huwa kok rinomat u s-sit tar-ristoranti jew stess. Huwa stqar li x-xahar ta' Diċembru kien wieħed tajjeb għan-negozju b'mod simili minkejja l-isfidi ta' kull sena, l-2022 kienet ukoll sena tajba. Kompert ma l-axħar sentej, għall-axħar ma kienx hemm il-kupru minn jiena l-ħanut tiegħi huwa żgħir ħafna. Bl-spacing li konna waqt il-pandemija, l-ħanut kien jesa għandi kun xi 16 il-cover. Malli neħħejna dawk il-restrictions ġi jerġa' jesa kemm suppost jesa li hu numru li jagħmel il-business sostenibbli. Malkin stqarmana kif minħabba li r-ristoranti huwa wieħed żgħir, fl-aħħar snin ir-ristorant sar parti minn tradizzjoni għal familja partikolari li tagħżel li tqatta l-ġurnata tal-miliet u l-ewwel tas-sena fih. Fl-aħħar sentej bażikament kienu familja kbira li tant kibret bil-nepotijiet li m'għadix kważi bħala sajż ma tistax issir ġo d-dar. U daw jien sirt niftaħ għalihom biss. Ġifieri daw ħajkunu mejda ta' xi 24-25 bil-nepotijiet. Il-ħanut kollu għalihom. Inkunu ftemna menju xi 3 xhur ilu. Daw bażikament dak li xtaqgħu jiklu d-dar ħaj jiklu hawn. Mingħajr mal-ħesel li tarma żarma taħsel. Bażikament hija ikla ta' familja. Dwar dak li qed jistenna lilu r-ristorant tiegħu fis-sena ġdida, Malkin qalilna li qed iħares lejn il-futur b'mod ottimist minkejja d-diffikultajiet li naturalment jinqalgħu. Jekk toqgħod issegwi ħafna l-aħbarijiet da ħadimla rasek li ġejja sena ħażina u hekk tidher. Hemm inti tkun pożittiv inti tajt issa naraw x'ġej għaddejna sentej pandemija ħanaddu di wkoll. Ġifieri we hope for the best u naraw minn hemm.